Mit-tnejn l-ewwel ta' Ġunju se jerġgħu jibdew jiġu offruti diversi servizzi fil-komunità mid-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità. Dan jitfit ma' diversi miżuri li jassiguraw kemm is-saħħa tal-anzjani kif ukoll tal-ħaddiema. Is-servizzi li se jerġgħu jibdew huma il-home help, servizzi ta' fiżjoterapija, podoloġija u occupational therapy, il-home care, servizzi ta' respite fid-djar, servizz ta' ħaddiema soċjali u dawk marbuta ma' demenzja, servizzi ta' manutenzjoni u servizzi offruti miċ-ċentru servizz anzjan. Biex jingħataw dawn is-servizzi se jittieħdu bosta prevenzjonijiet qabel jingħata s-servizz u anki waqt u wara. Qabel is-servizz, il-professjonisti se jċemplu lill-anzjani u jikkonfermaw li m'hemm l-ebda espożizzjoni għal coronavirus. Jafżawhom li jridu jilbsu maskra jew visor u jiftħu l-bibien u twieqi nofsija qabel iż-żjara. Waqt iż-żjara l-professjonisti li joffru s-servizz se jkunu libsin maskra jew visor, jaslu idejhom qabel u wara żjara, jilimitaw il-kuntatt u jżommu distanza ta' 2 metri. Wara żjara għandu jiġi diżinfettat it-tamir li jkun intuża u jintmesħu l-uċuħ ta' fejn ikun intuża t-tamir. Anki fiċ-ċentru servizz anzjan se jittieħdu bosta prekawzjonijiet billi fost l-oħrajn jidħlu massimu ta' 2 klijenti tinżamm id-distanza ta' 2 metri u tintlibes visor mill-uffiċjali taċ-ċentru. Il-kap ta' Dipartiment tal-Anzjanità Attiva, Renzo De Gabriele, spjega li wara konsultazzjoni mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika ġie deċiż li għalissa is-servizzi taċ-ċentri tal-Anzjanità Attiva, in-night shelters u s-servizz tas-Silverti mhux se jiġu offruti. Biex nagħti eżempju ta' day center. Id-day center ovvjament hemm ħafna anzjani f'daqqa, mhuwiex servizz li huwa utilità estrema u r-riskju ħafna aktar milli tiggwadanja li inti tmur ġo day center u tintaqa' ma' anzjani oħrajn. Jiġifieri aħna qegħdin nagħmlu kollox b'mod meqjus. Ovvjament kif iċ-ċirkustanzi jippermettu anke 3 servizzi li ma għamilniex li kienu ta' day center, il-night shelter u anke s-servizz tas-Silverti jerġgħu jibdew joperaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.